F'Ħażabbuġ għaddej ix-xogħol ta' restawr fuq waħda mill-eqdem ġawriet patrimonjali li ħaddan dan ir-raħal. Il-Kappella tal-Madonna tad-Dawl f'Ħażabbuġ waħda minn 13 il-proġetti tal-aħħar skemi ta' restawr għal kunsilli lokali 2022. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici żar il-proġett ta' restawr li jinsab għaddej fuq din il-kappella wara li l-proġett kien propost mill-Kunsill Lokali ta' Ħażabbuġ stess biex xogħol jibda f'Settembru tal-2023. Ix-xogħol kollu fuq il-kappella mill-bidu tad-dokumentazzjoni u l-applikazzjoni għal permess tal-Awtorità tal-Ippjanar qiegħed isir mid-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif ix-xogħol ta' restawr jinkludi t-tindif tal-faċċata u tal-kampnar mill-ħmieġ u qoxra sewdenija li akkumulaw ma' żmien kif ukoll ma' msiemer u affarijiet li ġew miżjuda ma' żmien. Dwar dan u aktar tkellemna mal-perit tal-proġett Audrey Bonnici. Ħajsir it-tikħil tal-fili li ġew mitlufin anke nkunu nistgħu nqabblu kemm jista' jkun għal dak li għadu tajjeb għadu eżistenti l-oriġinali. Saru kol tindif mill-kisi li kien hemm fuq il-partit isfel tal-faċċata u anke fejn ikun hemm bżonn ħajkun hemm bdil ta' ġebel għax l-istat li kien hemm taħt it-tikħil ma tantx kien tajjeb wisq. U ħajsir ukoll anke il-restawr tal-aperturi. Min-naħa tiegħu l-Arċipriet ta' Ħażabbuġ Fader Albert Buħaġar tenna l-importanza tal-konservazzjoni ta' dan il-patrimonju importanti li jħaddan pajjiżna, spjega kif għalkemm din il-kappella ma toffriġ is-servizz ta' qudies ta' kuljum permezz ta' dan il-proġett ta' restawr issa tista' titgawda aħjar mill-komunità Żabbuġija filwaqt li quddiem taqdeb aktar komdità s-servizzi reliġjużi li jistgħu jsiru fiha. Preżenti għall-konferenza, il-Ministru Owen Bonnici tenna li dawn il-proġetti ta' restawr fi ħdan id-diversi komunitajiet huma milquajn u apprezzati ħafna mir-residenti. Kompla jispjega li l-proġetti li tlestew matul is-snin bħala parti mill-iskema ivarjaw fin-natura u l-iskala minn proġetti żgħar bħal slaleb jew statwi tradizzjonali sa oħrajn ta' skala medja li jinvolvu bin storiku u monumenti li jmorru lura żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan. Nemmen li fil-komunitajiet tagħna fl-irħula tagħna hemm ħafna ġawwar patrimonjali storiċi ta' valur kbir mhux biss arkitettoniku manka għal residenti u għal komunitajiet li hemm ħafna familji li jgħixu fil-qrib dawn il-ġawwar patrimonjali li jieħdu gost jarawna nieħdu ħsiebhom u nirrestawrawhom. Dan jista' jsir bl-aqwa mod jitfit mal-Kunsill Lokali tagħna. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-Sindku tal-Kunsill Lokali ta' Ħażabbuġ Mark Camilleri. Il-kappella dedikata lil Madonna tad-Dawl li waħda mill-eqdem kappelli li jinsabu f'Ħażabbuġ. Qabel inbniet il-kappella attwali jirriżulta li fuq il-post kienet teżisti oħra. Fil-gwerra l-kappella ħelsita ħafif minn bomba meta din waqgħet fil-viċin u ma splodiċ. Minkejja dan il-kappella ġarbet ħafna ħsarat, speċjalment fil-kampnar. Il-ħsara tranġat mill-ewwel biex bekk il-kappella setet tkompli tintuża. Dan ir-restawr mistenni jitlesta fi żmien sena.